Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Wasanna għall-iktar moment mistenni, il-festin ta' tmiem is-sena. Biex niċċelebraw sena sħiħa ta' xogħol u ħbiberija, irridu nagħmlu festa li ma tintesa qatt. Imma festa ma ssirx weħeda, ara ftit x'għandna bżonn. Biex il-kamra tidher ta' vera waħda tal-festi, irridu nżejnuha. Mhux hekk. Id-dekorazzjonijiet huma l-libsa tal-festa. Għandna bżonn il-bżieża ikkoloriti li jġibu ħafna ferħ, il-bandalori biex inżejnu l-kitan. Ovvjament, mejda sabiħa fejn nistgħu npoġġu l-ikel u l-kejk tal-ċelebrazzjoni. Meta naħdmu flimkien biex nippreparaw il-festa, inkunu diġà nieħdu pjaċir qabel ma tibda. Dan mument fejn ngħinu lil xulxin, nitqu meta xi bużieqa taħrabilna minn idejna u fl-aħħar meta kollox ikun lest, nifqu u nċabċu b'sodisfazzjon kbir għax inkunu għamilna biċċa xogħol mill-aqwa. Il-ġurnata tal-festin fl-aħħar waslet fir-razzett u kulħadd għandu biċċa xogħol x'jagħmel. Iġbed ftit ieħor min-naħa tiegħek Nunu, għajtet Kika, waqt li tnejn li huma kienu qed idendlu spaga twila mimlija b'nadar ikkoloriti minn siġra l-oħra. Il-bitħa kienet diġà tidher ferm differenti u mimlija ħajja. Sa dan it-tant Tetu qed jonfoħ il-bżieża. Ħa nifs twil ħafna u beda jonfoħ bużżieqa ħadra. Nefaħa u nefaħa u nefaħa sakemm saret kbira daqs dullija. Imma f'daqqa waħda, fil-bużżieqa taret minn idejh u bdiet ittirma l-bitħa kollha tagħmel ħoss tad-daħk. Baba nfexxet tidħak u marret tgħinu. Ejja Tetu, inżommilek jien u norbtuha flimkien id-darba li jmiss, qaltlu. Eżatt meta l-bitħa kienet lesta u mżejna bil-kuluri kollha tal-qawsalla, daħlet Zizi. F'idejha kellha l-aktar ħaġa importanti tal-festa, kejk kbir taċ-ċikkulata u l-frawli b'sinjal fuqu li jgħid tmiem is-sena tajba. Poġġietu f'nofs il-mejda. Il-ħbieb kollha waqfu mix-xogħol tagħhom u ħarsu madwarhom. Ir-razzett kien jidher mill-isbaħ. Il-ħbieb bdew iċabċbu lilhom infushom. Kienu ħadmu bħala tim u issa kien wasal il-ħin biex jiċċelebraw u jieklu flimkien. Bżieża. Bnadar. Kejk. Niċċelebraw. Avventuri kemm tallimna affarijiet bih, kemm kliem ġdid taqna wkoll xi ftit dak li jedna u għamilna żgur qatt mhu se jiena ninsih. Wasal ħin li nitbedu qalbi ħajkolli mmur. Ma nafx meta nerġa' narak iżda f'qalbi tibqa' żgur. Wasal ħin li nitbedu kontra qalbi ħajkolli ma nafx meta nerġa' narak iżda f'qalbi tibqa' żgur.
il-kamra hija mżejna, il-kejk lest. Imma jonqos ħaġa waħda biex il-festin ikun perfett. Aħna, il-mistednin ewlenin tal-festa, neħtieġu dekorazzjoni lejna nfusna. X'taħsbu jekk għal din il-festa kbira nilbsu l-kuruna taċ-ċelebrazzjoni tagħna stess. Ħanamlu kuruna mill-isbaħ u faċli ħafna biex fid-dar tilbsuha fil-festa tagħkom. L-ewwel nett għandna bżonn strixxa twila tal-kartonċin, isfar jew tal-kulur favorit tagħkom. B'imqas naqtaw diżinn forma ta' zigzag min-naħa l-oħra fuq in-naħa ta' fuq biex nagħmlu l-bonot tal-kuruna. Issa jmiss li niddekoraw il-kuruna tagħna. Din hija l-kuruna tagħkom mela trid tkun speċjali u unika. Użaw il-markers biex tiktbu isimkom kbir fin-nofs jew kliem bħal bravu. Tistgħu tpenġu stilel, fjuri u twaħlu xi stickers li jleqqu biex tagħmluha tidher prezzjuża. U fl-aħħar nett nitolbu l-għajnuna ta' xi ħadd kbir biex inkejlu l-karta ma' rasna. Meta nsibu d-daqs it-tajjeb, nagħlqu l-istrixxa f'ċirku u nwaħħluha bi ftit tejp minn wara biex ma tinfetaħx. U lesta, issa tistgħu tpoġġuha fuq raskom u tħossukom verament l-istilel tal-ġurnata. Tistgħu tagħmlu waħda differenti għal kull membru tal-familja wkoll. Li tipprepara l-festa huwa divertenti daqs il-festa nnifisha. Meta naħdmu flimkien biex nżejnu d-dar, kull bużqa li nonfħu u kull bandalora li ndendlu tkun qed timla l-kamra bl-imħabba u bl-antiċipazzjoni. U meta tilbsu dik il-kuruna fuq raskom, ftakru f'ħafna affarijiet ġodda li tallimtu din is-sena għax intom verament ir-rejiet u l-ġejjen. Insellmilkom tfal u narakom għada għall-aħħar awguri. Ciao ciao! Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu